Nizemmilkom senjuri l-għakum għal programmiħor ħor mis-sensi la pjazza l-lum il-21 ġunju sajfu minna lija li konna sambattu il-kontenut politiku għan kiek l-lum. Ovvijament, muwa inevitabli ma' nistawx ma' dwar il-politika l fat li saru l-elezzjoni t-kazwa li jissa biex dawk il-postijiet li kienu fil-distretti li kienu ċeduti mill-naħa tal-deputati nazjonalisti kienu eletti minn zewġ distretti. U l-ahbarijiet u ħafna l partit nazjonalista għal-li xie komplu għaddejn. Tandu il-li mux biz Marlin Farrugia nesċila tikol mill-voti tal-Partit Nazzjonalista u tieħu fil-Parlament, iżda kol issa anki Godfrey Farrugia kienet fuq seba' distret biex bek issa żewġ membri li kienu tal-Partit Demokratiku u li ovjament ħadu mill-voti tal-Partit Nazzjonalista u ħallew l-art kandidati tajbin li kienu tajbin tal-Partit Nazzjonalista, issa huma okupati minn Godfrey u Marlin Farrugia. Il-mekket narawo fil-filmati fil-sala tal-voti fil-naxar l-ġurnata, izda l aħbar li konċerna propju l-koppja Farrugia, ti konċerna l-aktar li l-Giorgio Pullicino, l-ex-ministru nazjonalista li baqa l-art, kellu tama li ġielet mill xar distretz. Imma il-ġrajiet il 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 politiċi mandom xħnina fċertu ċirkostanzi, għalix fil li Marlin Farrugia kienet eletta fuq l-axar distret u hija persuna mill-Rendi u li il kontesta fuq l-axar distret taħt il-kappa tal-Partit Demokratiku, Partit Toloranġo u zaħt il-palki tal-Partit Nazjonalista, tinet eccetera, ħadet post George Policino. Iżda George Policino baqalart l lumma il-lum għalix kien elet ħadd. Mux minn taslima pal-George Policino li huwa mill-axar distret, iżda Karola Kulina illi tela mill-laċar distret li huwa sindku ta' Sġiwi li s-saha postu għol Għorġ Policino, Għorġ Policino sellem il-politika għaliex fitwit għal li daqshekk il-karriera politika fil-Parlament u daqshekk m'għandux iktar ċanza x'issa kollu xuwa Malu u l-Parlament issa jiftaħ nhar is li ġej deputati kollha jieħdu il ġurament tagħhom. Però nisamawx għal Godfrey Farrugia mal-ikien elett fis-sala tal voti fin naxar Ektak min il-lum. dan di għat l kun tal-Partit Nazjonista, mux tal-Partit Demokratiku, titlubsku skuza għal-dawk li għal li s-aċħajtu punt ma il-verita maħħum. Fi 2013, jinkon telet il-Partit Laburista. ċew. L-jima leġizlatura u ta' kolla sal-axħar. Bravo. Jina l-dawk li eleġġewni fil-fat għeddejt d u l-obbliguti għajħu. Għeddu l li x-faħħar. n li jena kont membru rapprezentativ li ġi tajt f-smi għal daqstant meta jena ġajt ħreġt fuq kanditatura differenti jena ħreġt fuq partit iħħor minnajman ast lil l-dawk li kien ufu 2013 Il-Parlament mux s-għadku għed t-reprezenta l-Parti Demokratiku, għadku għed t Nazjonali. Sewa. Da kinti għattajtu. Għazgħu, mela. Il-għorti għalitu. Eżat. Il-liġi. Ma l-interpretazzjoni, Ja totalment differenti minn dak li jem stipulat kif għandu jissir il-proċess parlamentari. U għemmek ħarġet il-ħadma. U għemmek nitlop għal-politika ta' għumilta. bil Importanti li meta nġu biex ninterpretaw il-xenarju politiku. Interpretaj l tal-partigianizmu. George li li għanna najdu. Għax għanna obblugu kem jim bħala bħala ġurnalisti, biex jim waslu dak il-messagġ li huwa il-verita. Jina d onesta, Daqstan taħna onesti u kolli, et inxandru dak li jttajt inti, aħna n l-opinjoni taħna kif ħarsu leja minn barra, pero un staqsi l-partitari nazjonalisti, staqsi u koll l-deputati nazjonalisti li baqgħu barra biex bekk kienu akomodati Barlin Farrugia u Gotfi Farrugia. Pero, il-telfa elettorali kbira li ġara fil-Partit Nazjonalista tannu emhafna in denial jajdu l ingliżi u dwar dan tkellem f'intervista intervista ma The Times, frimkien ma l-ġurnalista Herman, l-ex prim-ministru kap nazjonalista Lawrence Gonzi li jisosni verżjoni pjuttost bizzarra nisemaw. Naħseb li l-elettorat għamed dik l-azla li ħalli il-ġit li kienet juħro għalihin nifsu jirbaħ fuq kwallunka konsiderazzjoni. Dejem di l-interpretazzjoni. Issa, Herman saqsa l Lawrence Gonzi. Allura, il-politika tal pjeċiri qed jirrit jajt il-li kienet il-politika tal pjeċiri li repħet il partit laburista l-elezzjoni li għaddi t Sa xaħ. Sa' nirrassen li iħna li nanalizzaw dar rezultat bis fuq daw il pjeċiri nissuspetta li nkunu bis pajna fuq il-oċra ta' barra. Mekna fil-fond. U jien jidirli il soċieta Maltija, in ġenerali, Uh, avvanzat b'mod dak li qabel konna nsejħu il-ġit komuni, illum sar sekondarju. Il-bnidem fit tifittex il-ġit tiegħu nifsu U dan mhux xi fenomenu Malti, huwa fenomenu li jien naraħ qed f'ħafna pajjiżi. So, So, Ma kif inni dejjem li din l-interpretazzjoni? Għaliex il-Partit Nazjonalista li il li huwa perfett li l-valuri tiegħu huma tajbin tiegħu biss? Aqtaw dar rraġunar, aqtawx! irrispettaw il-poplu malti illi if Muscat ra pajis serju. U il-kampanja ta' mibeda ma jiridix. il Issa, għan Lawrence Gonzi. lorenz Il-luma għanna dinja ġdida. il luma il-nisa, mil-famili, mil-dar taħħom, il-kum ditata dar taħħom, bil b' mezzi ta' komunikazzjoni ġodda. Skoperta kbira. il komunika ma' dinja kolla b-moti ktar faċli. Qabel konna niddependu bis fuq il-gazzetti, u mm. konna niddependu fuq l aħbarijiet Mekk kienu jinfluenza għenni. kienu l nies personali bis. Il-nis fetħu iżjet l-orizzont taħħom, għet jaraw l-interess taħħom. qabel għabel ma taħti u jazlu l-interess taħħom, Iva. Sa' mux l L-interess nazjonali. Jina li missier ta' familja, u għom ta' familja, jaraw l-interessi ta' familja taħħom, Iva. Li jinkwetani huwa li metan iġu għallazlit il-gbar, iġi fi li u miss il-governanza, dak li jmiss il-ġit komuni, u dak li il-ġit immedjat tijaj, lasliet il-ġit immedjat tijaj, anki jak il-ġit komuni. Sventurati nazjonalisti, biex biex ekku, sventurati, Erbajna il vot allura. Lorenz Gonzi, il millin li nistanara anki f'dak li għatiġri finħaw joħrajn ta' d-dinja, il-populizmu jgħat ritmu ta' ħafna. U f'xenarju fej l-ekonomija kollox ta' tajjeb, il-populizmu jisib għal-aferti ħafna għal-ix jgħamillek jgħabadlek fuq l-ix jgħużizzar u jgħamillom mis-salik ta' importanti. Pero meta jkollok l-ekonomija sejra ħazin, għallora n jibdew jinkweta u jgħidu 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 jaqbateru fondi ħafna. Lorenz Gonzi, bexa gvern, li tilef l-2013, tajje, u tilef mux bel vota. 35.000 vot. Għan nisama u l-ġustifikazzjoni tijaw Taħseb Ta' li ċertu zbalji li saru fil-leġizlatura meta kont prim-ministru baqaw ikaxkru o ehm, governo e detto del parti è un governo, ma è un governo che non è un governo, ma è il governo che non è un governo, ma è un governo che non è un governo, ma è governo che non è un governo, ma è un governo che non è un governo, ma è un governo, ma è un il ma è un governo, يدفن <جميل> داك الشخص اللي داك الفصل فوسط لي اللي مشيت القديم داك الطايب ام ابل ما زبالي لكل كل يعمل في البروسيس ديالو داك الطايب انت ساكو كل كان شيز فينتورا او <laughs> زعما شاي يعمل سكونت لورنس غونزي شاندو يعمل نسمع هنا لو نت كنت واحد من داك وادني واحد من داك uh -huh. ديرلي اللي على فوليا دا ريزولتاتو ريزولتات نيجاتيف امانس بروسا يمين كلو يحسب sew so, qabel ma jihud deċizjoni li jitla, jinder li li kellu jieqba. Għalix, so. għax sajmin kien jilu kap tal-partit bil-kem t-let snin, l-ewel sena ma toddix. Ma t-let snin u trit periodu ta' zmin sa' kem u fl-axħar xarej u t-let xur ta' kampanja elettorali. Felezzjoni li ġit qabel zmina, الموفيمنت المومنتوم اللي لابات سايمون كين مومنتوم قوي شو مومنتوم كين بس كل سيرفي ورا كون تخصو جيفري تمشي من في الطرق تتكلم مع الناس الناس بدأوا يرياجيشو على سايمون كيف لحر شريو لتشور شور قبل للإلكسيوني جنرال ما الكريتي بالكون تاي جيفري دا كلو ريان سايمين بزوتيل إدستاك بدش إذا أه. بقى يتكلم واحد أه. أه. ما تستاش أه. توحل داك الرزولتات أه. إسكلوزيفامنت فو Il-fatt li Simon Busuttil huwa eh, l-persuna responsabbli eskluzament għal yeah. dak ir il-verità il hi. Minn daħħal Malin Farrugia, perempju. Fiċ-ċirkostanzi ekonomici ekonomiċi ta' pajjiżna għamlu uh -huh. lill-għażla u għażlu l-interess ta' buthom, that's all. Interest ta' buthom, it-tara l-offiża fejn id dirett lilkom minn ivvotajtu għall-Partit Laburista, intom ma żiltux il-ġid nazzjonali għażiltu perfetta l'analisi, ma intanto c'è il rapporto a Telva ma non un perfetto tanto e il popolo non lo sa. Chi ne il popolo nel clima dell'ex prime ministro Lorenz Gonzi? L'ex oh, yeah. prime ministro ne rispetta anche la carica di quello, però politicamente non è riuscito a dare l'argomento a quelli in regia o piuttosto a banali e bizzarri. <coughs> Nittkelbu fuq l-Rġulija, il-Prim-Ministru Ġoseb Muskat illum mar ant il-Presidenta Republika, niftakru l-kontroversja li kienet inqalat fuq l-karozza tijaw, din il-karozza ssa kienet irkantata, it-tellaw 35.000 euro. 35.000 euro u nataw l-Community Chest Fund u emmek lotja uffiċjali illi natat l-President ta' Malta, Luis Kolejro Pleka fil-Palazz il-Belf mkima delegazzjoni tal-Partit Laburista u dikja l-Irġulija fil il-Primministru Zam u ġimma wara il-Maratona ju ġimma uftit għadda dan iċek uffiċjalment l-Community Chest Fund u jekkinem xaħġa li rridun zommu xida ta' dak li il-poplu malti vota liħ tajjeb il-ġit komuni u għada, il-ġit li jiġi ġenerat fil-pajis, dak l għal-ġit komuni. Intqal l-lum waqt konferenza li kienem organizzata mill bank of Valletta Asset Management in il-neddit l ewwel indiċi tas sentiment tal-investituri f'Malta. U dan l-indiċi wera fiduċa kbira tal-investituri Maltin li investu f'Malta. U min tkellem mal-mikrofoni ta' One News, Xejn inqas minn Loren Zammit li huwa marufa l-opinjoni politika tiegħu favur il-Partit Nazzjonalista Okkopa karigi fostom chairman tal Malta, ma kienx hemm bord wieħed illi ma okkupax. Isemgħu kif tkellem fuq il-mikrofoni Interessanti li oħroċu forsi ma t-sorprendini xwiss, imma naturalment l investitor Malti u iktar fiduċuż dwar l-andament ekonomiku Malti milli huwa fiduċuż dwar l-andament ekonomiku ta' pajjiżi oħra ta' barra minn Malta u dan joħroġ moċċar Perfett. Mela, smajna jme kell-Lorenzo li ta' lahjar alibi illi illi Malta, Malti, al illi jaf, li fisser li Malta, il-poplu Malti i vvota għal-dak li jaff li huwa verament taġit għal-pajis l-ekonomija b-saxhita, xol għal-kulħat. Il-lijem gvern kuxċenza soċjali, il jerġa jinvesti u jgħati lajnuna l ilmin verament. Għandu bżon. Għandu break għal-ftit minuti għinġu l-ura sajnit kelmu dwar il-teknologija u l-privatezza ta' dawk il jużaw il-teknologija. Ta' iljem jem rajna u kol l użu um, jgħu l-introduzzjoni tal-Google Street View u għal-dastant kienem diversi uħut li kienu identifikati fit-toro. Pero dan huwa realtà ta' teknologija san li diskutu il-temi li missu ma' dan il-sujġet. Pa' ma' na minna